Irridu nevitaw sitwazzjoni fejn nagħmlu perjodu tajjeb u ieħor nittewbu. Il-Ministru Edward Zamit Lewis Ardan meta nieda l-ewwel politika tal-films f'pajjiżna. Din hija l-unika tax-xorta tagħha fl-istorja ta' 90 sena ta' films f'pajjiżna. L-iskopu li għal 5 snin li ġejjin Malta jkollha direzzjoni ċara f'dan is-settur li issa sar kontributur importanti għat tkabbir ekonomiku tal-pajjiż. Il-politika tfasslet wara li f'Marzu li għadda il-Ministeru għat-Turiżmu ħatar Kumitat Konsultattiv iffurmat minn partijiet interessati fl-industrija tal-films. Matul il-perjodu ta' konsultazzjoni pubblika, il-Kumitat irċieva numru ta' suġġerimenti. Il-politika tfasslet fuq numru ta' parametri importanti, ewlenin fosthom l-infrastruttura tal-industrija. 5 kumpaniji barranin urew interess fil-faċilitajiet li hemm il-Kalkara, fejn jistgħu jinġibdu xeni fl-ilma. Importanti wkoll huma inċentivi finanzjarji bħal rifużjonijiet li jġelu produzzjonijiet jażlu lil pajjiżna. Imbagħad hemm l-iżvilupp tal-industrija indiġena, il-qasam tax-xogħol, l-edukazzjoni u l-iżvilupp tal-ħiliet. Daw kollha jekk naħdmu fuqhom b'mod konċertat, mhux naqbdu sporadikament ħaġa oħra, inwasslu għal politika konsolidata però wkoll għal vera industrija. Vera industrija tfisser li inti jkollok 12 xahar xogħol. Dak huwa l-objettiv tal-Gvern u determinatu li naħdmu f'dik id-direzzjoni. Hemm ukoll il-kunċett ta' screen tourism li spjegah Leslie Vella mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Il-dinja tal-films illum hija popolari ħafna mad-dinja kollha, ħafna nies isegwu dawn il-produzzjonijiet, joħolqu dinja reali u dinja ta' fantaxjenza u dinja illużjonarja illi toħloq domanda biex in-nies iżuru l-postijiet fejn il-films inġibdu. Is-sena li għaddiet Malta rat 16 il-produzzjoni internazzjonali, fuq 4 minnhom saret ħidma post-production. L-industrija kontribwiet mal-100 miljun euro b'mod dirett fl-ekonomija Maltija.